Waqt żjara li saret fil-korsa tal-atletika fil-Marsa, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima ħabar li biex ir-ritorn għall-isport fil-miftuħ isir bl-aktar mod sigur fl-aħħar jiem Sport Malta ħadmet fuq protokolli mediċi dwar kif jista' jerġa' jsir l-użu sigur tal-faċilitajiet tagħha. Sport Malta ħeġġet lil laqdiet sportivi li jaħdmu fuq barra sabiex jagħmlu l-istess billi jagħmlu kuntatt magħha fl-online helpdesk li bdiet topera minn din il-ġimgħa. Clifton Grima saħaq li issa se tinfetaħ il-pixxina b'kapaċità imnaqsa. Wasanna fl-aħħar stadji propju biex jiġi publikat dawk li huma l-guidelines kif l-atleti għandhom propju wkoll jużaw dawn il-faċilitajiet. Dawn huma guidelines illi ħajkunu saru permezz ta' kollaborazzjoni bejn Sport Malta u d-Dipartiment tas-Saħħa kif ukoll irrid ngħid u b'sodisfazzjon li Sport Malta ħadet inizjattiva wkoll u għamlet il-protokolli mediċi tagħha propju għal dak li huma faċilitajiet tagħha. Il-tabib Kirill Mikallef Staffraċ għalli flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa qed jitħejjew protokolli mediċi filwaqt li s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-isport flimkien ma' Sport Malta qed iħejji lista għal kull sport biex jittieħdu l-prekawzjonijiet neċessarji sabiex dawn jiġu segwiti. Fl-aħħar ħanerġgħu nipprattikaw l-isport, dan huwa l-ewwel pass, jekk naħdmu kollha flimkien u nimxu skont il-protokolli l-affarijiet ħajtibu żgur. Il-President il-ġdid tal-Malta Amateur Athletics Association MD Greg saħaq li trakka tal-atletika ilha ma tara atleti għall-aħħar 3 xhur u li kien ta' diżappunt kbir għal kulħadd għax dak li atleta jkun ilu jibni f'ammont ta' snin jispiċċa jikrolla fi ftit żmien. U temm jgħid li il-fatt li ġew rilaxxati xi miżuri u li minn nhar il-ġimgħa l-atleti jistgħu jerġgħu jipprattikaw it-taħriġ tagħhom fi gruppi ta' 6 hija xi ħaġa emozjonali u li tant ilhom jistennew bil-ħerqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.